Impjant ġdid tat-tonn b'investiment ta' 12 miljun euro qed jara li fdalijiet tat-tonn tip bluefin li qabel kien jintrema fil-baħar issa qed jiġi proċessat f'materjal li jista' jintuża għall-ikel tal-annimali. Dan l-impjant f'Ħalfar huwa l-uniku tal-għamla tiegħu madwar id-dinja kollha. Fil-fatt 25% tal-fdalijiet li kienu qed jiġu mormija qed jerġgħu jiddaħħlu lura fil-katina tal-ikel u jsiru żejt tal-ħut flimkien ma' materjal nutrijenti b'livell għoli ta' omega 3, 6 u 9. L-impjant beda jopera f'Ottubru li għadda u sa issa diġà ġew prodotti 500 tunnellata ta' laħam tal-ħut u 600 tunnellata ta' żejt tal-ħuta. B'dan l-impjant se jkunu qed jiġu frankati 3000 tunnellata ta' materjal milli jiġi mormi fil-baħar. Ma dan l-istazzjon tkellem il-kap tal-operat Jonathan Zammit fejn spjegalna l-proċess twil li jieħu t-tonn biex isir f'dawn iż-żewġ prodotti tal-ogħla kwalità. Materjal li qed jiddaħħal frisk wara il-qatla jintaħan jgħaddi għal proċess tat-tisjira fejn wara li jiġi msajjar jiġi maqsum f'żejt, ilma u solids. Iż-żejt imur mill-ewwel biex jiġi pakkjat, l-ilma jkompli jissajjar biex inġibu dak li huwa il-concentrate li mbagħad jiżdied mas-solidi fejn ikompli jissajjar u minn hemmhekk għandna il-prodott tal-fish meal lest. Dan l-impjant għadda minn proċess rigoruż ta' skrutinju li jinvolva 16 ispezzjoni mill-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent, l-ERA, u kiseb ukoll il-permessi magħrufa bħala l-IPPC, wieħed mill-ogħla permessi ambjentali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Aquaculture Resources Limited, Charlon Guder, spjega li dan l-impjant għandu prospetti kbar fejn jitlu l-prodotti tal-ikel tal-annimali u għad irid jiġi esplorat użu aktar estensiv tiegħu aktar il-qudiem. Dan sabiex tiżdied il-kapaċità tal-istess impjant. Dan huwa s-sabiħ tal-ekonomija ċirkolari fejn minn fdalijiet li sa issa kienu qegħdin jintremew effettivament qegħdin nipproduċu prodotti li sa issa produċejna madwar 500 tunnellata ta' fish meal u 600 tunnellata ta' fish oil li huma l-koll prodotti ta' kwalità biex għada pitada jitħaltu ma' materjal ieħor biex għall-ewwel darba il-marka Maltija SM Malta jkun jista' jidħol fuq prodott bħal pet food industry li sa issa dan it-tip ta' prodott għadu ma ġiex esplorat.